Fl-aħħar 24 sija fiequ 30 persuna oħra mill-COVID-19 fil-waqt li ġew irreġistrati 43 każ ġdid minn fost 2094 test. Dan ifisser li 98% tat-testijiet li saru ġew negattivi. F'aġġornament mediku ta' kull ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li bħalissa ħafna mill-persuni pożittivi għall-virus qegħdin jiġu rikoverati d-dar tagħhom stess. Dan fil-waqt li 8 persuni qegħdin fit-taqsim mal-mart infettiv u 4 oħra qed ikunu rikoverati fi swali oħra fl-isptar Mater Dei. Hemm persuna li tinsab rikoverata fit-taqsim mal-kura intensiva iżda tinsab f'qagħda stabbli. Dan l-istazzjon staqsa lill-Professur Gauci għar-reazzjoni tagħha dwar rapport tal-BBC li spjega kif huwa maħsub li t-testijiet jista' jkun qegħdin jimmarkaw pożittiv meta jsibu traċċi tal-virus li huma mejta. B'hekk iwassal biex mhux kull persuna li tinstab pożittiva għall-virus tkun infettata u tista' xxerdu. Dwar dan il-Professur Charmaine Gauci spjegat kif li t-testjar jimmarka pożittiv meta jkun hemm preżenti traċċi tal-virus. Propju ma tistax tidentifika persuna jekk għandux ħafna jew inkella għandux ftit minn dawn il-partiċelli tal-virus. Ir-riżultat ħajoħroġ, fatti ħafna nies jgħidulu negative jew positive, aħna ngħidu detected jew inkella not detected. U propju dak qed jindika jekk il-persuna kellux għall-inqas xi ftit minn dan il-virus. Għaddejja riċerka fuqha bħalissa, però m'hemm xejn li huwa definit. Hija stqarret li f'Malta kull persuna li t-test isib li għandha preżenza tal-virus qed tinżamm fi kwarantina u tkun meqjusa li hija marida bil-virus u li potenzjalment tista' xxerdu. Tkellmet fuq l-ilbies tal-maskri u kif dan jippreveni t-tixrid tal-virus hekk kif is-sitwazzjoni tal-imxija f'pajjiżna hija waħda stabbli.